Cosmos Express, il-wikkel tal-pjaneti. Kitba ta' Pascal Brisi, illustrazzjonijiet ta' Oriol Vidal u adattament għal-Malti minn Loren Vella. Din l-edizzjoni bil-Malti ġiet ippubblikata minn Merlin Publishers Limited, Malta. Kapitlu 2. Il-wikkel tal-pjaneti. Min-naviċella tiegħu Tim beda josserva lil din kreatura. Dil-ħaġa ġelatinuża kulur il-perlini qabdiet u dgħexa. Rabiċċiet mill-pjaneta jaħarbula minħalqa. Il-kompjuter abbord analizza malajr x'kienet jiġri, iżda l-informazzjoni kienet pjuttost fqira. Ftit li xejn kien magħruf dwar din il-kreatura, magħmula biss minn stonku u saqajn. Kienet imsejħa il-wikkel tal-pjaneti. Dan kien jolfoq innewwaħ u jilmenta qisu tarbija. U biex taxxaq beda jixxien ma' kull gidma. Tim ħassib li ma jinsaqx wisq viċċin tal-mostru, iżda kien tard wisq. Il-ġgant xam mir-rieħa tat-talza tawwa l-parti minn ġismu li kien jiġġebbed skont il-bżonn u ħatef in-naviċella. Beda jċekċika qisu qed irozz fil-melħ. Crunch! Tim u Bebop bdew jixxenglu minn naħa għall-oħra tal-kabina qishom jowjow. Il-kompjuters tagħhom estru u bdiet iddoqq sirena. Attenzjoni, qed nitilfu l-kontroll! Il-wikkel tal-pjaneti fl-aħħar telaq in-naviċella u bdew niżlin bla brejkijiet. Il-naviċella serħet fuq il-pjaneta, nofsa mikula, tling tlang. Il-magna ħafret ħofra fonda fl-art tal-pjaneta qabel ma waqfet. Tim u Bebop bdew jaraw l-istillel. It-tifel reġa' ġie ftiegħu u libes il-ġaggaga tal-esplorazzjoni. Ajma, ħlisniha biżbrix, imma fejn qegħdin? Tim taba diffiċli jżomm il-bilanċ u jaqbes mill-kabina għax mal-art ċatta daqs platt. Kien hemm imxerdin eluf ta' ġebliet qishom boċċi tal-logħob. Daqqa waħda il-pjaneta bdiet titriegħed. Il-ġebliet bdew jirrumblaw mill-lemin għax-xellug u wara bikki oħra mill-wikkel tal-pjaneti. Instemgħet crunch! Oħra crunch! Verament terribbli. Issa dan kien jonqos beda jgerger Tim xillema il-linja tal-orizzont tisparixxi qisha gallettina migduma. Kapitlu 4. Ftit dwejjaq u ġuħ kbir. Emda assoluta belet l-ispazju kollu. Il-wikkel tal-pjaneti ma tħarrikx ħlief biex fetaħ għajn daqsiex u fissa jħares lejn l-ikla tiegħu. Imbagħad f'daqqa waħda żvojta u nstorob qisu bużżieqa mifquqa. Tim telaq il-pistol laser minn idejh u beda jaqleb għajnejh mistaġeb. Bebop kien jirnexxielu jikkomunika mal-wikkel tal-pjaneti. Issa il-wikkel kien bilkemm jessulla. Sar kubteħ malajr qabad jaħdem it-traduttur tal-vuċi. Ara x'inhu ħelu beda jgħid il-mostru ferħan u jħares lejn Bebop. Ftit minuti wara
Tim qabad jaġġorna l-kompjuter tan-naviċella. Wieħed, meta l-wikkiela tal-pjaneti jkunu mdejqin, jgħaddu l-ħin jinnaqru. Tnejn, il-wikkiela tal-pjaneti jistgħu jbiddlu l-forma tagħhom kif iridu. Ekku, il-ġgant kien imdejjaq mingħajr ħbieb kien minn għalih li ma kien jgħix ħadd fuq il-pjaneta tan-Nanoclip u l-ġuħ li kellu kien kbir daqs id-dwejjaq li kien qed iħoss. Iżda issa kien imdawwar b'eluf ta' Nanoclip, ħbieb tiegħu li kienu lesti jilqgħu fuq il-pjaneta tagħhom. Kien wasal il-ħin biex jitilqu. In-naviċella ta' Tim Cosmos irnexxielha titlaq bi ftit skossi. Dan il-wikkel tal-pjaneti kien jinqala biex isewwi u kien mett idu huwa wkoll fit-tiswija biex forsi jaħfrulu. Fi ftit kliem kollox reġa' lura għan-normal iżda sar mill-konsenja tat-salza ċikku Pluto. Ups! Il-Papa Cosmos kien ħasbal meta kiteb l-indirizz u niżżel galassja b'oħra. Dak li jiġrilek hux meta tispiċċa tiġġieled ma' qarnita fosforexxenti fil-kċina ta' fisa ta' buttuna l-hawn u oħra l-hemm u Tim u Bebop reġgħu qabdu triqithom lejn l-avventura. Yippee! Beep! Tmiem tat-trasmissjoni.